48 siegħa wara li jirreżenja Mark Anthony Sammut minn President tal-Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista, David Camillieri ħabbar li b'mod immedjat kien qiegħed jirreżenja minn T-Teżorier tal-Partit Nazzjonalista. Huwa rriżenja wara li sar magħruf li hu u David Stellini ma kellhomx id-dritt li jivvotaw fl-elezzjoni għas-siġġu li tbattal minn Stellini fuq id-distrett ta' Għawdex. F'kitba twila fuq Facebook, Camillieri żvela li matul il-laqgħa il-ftit aktar minn 80 membru tal-Eżekuttiv laqgħu id-dikjarazzjoni ta' Stellini meta qal li kien lest jibqa' jokkupa l-kariga ta' President tal-Amministrazzjoni. Qal li ħadd minnhom ma ġietu f'moħħu li dik il-kariga kienet marbuta mas-siġġu ta' membru parlamentari u għalhekk ma setax jivvota la darba kien irriżenja mill-Parlament. Hawnhekk Camillier iddikjara li dan kollu juri li min qed jipprova jgħid li Stellini għamel dan b'xi skop ħażin huwa żbaljat għal kollox. L-eks Teżorier qal li qabel l-elezzjoni tas-Sibt kemm Kevin Kutajjar u kemm Jean-Pierre de Bono ċemplulu biex jispjegaw ir-raġunijiet tagħhom għalfejn għandhom ikunu eletti. Hawnhekk irrimarka li l-ħaġa turi li ż-żewġ kandidati kellhom il-lista tal-votanti eliġibbli. Camillier istaqsa wkoll kif waqt ir-rimarki tiegħu ħadd mill-81 membru preżenti ma l-isten kelma li hu bħala Teżorier m'għandux vot. Hawnhekk implika li jew ħadd ma rrealizza li Stellini u hu ma kellhomx jivvotaw, jew kien hemm min induna u ma tkellimx apposta biex jaqla dan kollu wara l-votazzjoni u jagħmel ħsara kemm jiflaħ lill-Partit Nazzjonalista. Waqt li stqar li l-lejaltà tiegħu lejn il-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija stqar li l-vot għandu jerġa' jittieħed. Waqt li stqar li l-lejaltà tiegħu lejn il-kap Nazzjonalista Adrian Delija qal li l-vot għandu jerġa' jittieħed. Intant ir-riżenja ta' Camillieri waslet għar-reazzjoni qiebsa mill-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista Robert Arrigo. F'kumment fuq Facebook huwa qal li telaq bniedem tajjeb minħabba bniedem ħażin li qed jaqla pagi kbar ħafna mill-partit. B'botta diretta lejn Jean-Pierre de Bono, Arrigo qala billi talab ir-riżenja ta' dak illi ddeskriva bħala x-xitan. Aktar kmieni matul il-jum, Arrigo saħansitra qabbel lil Jean-Pierre de Bono u lil Maltu Kristi de Bono mal-pup. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.